il-sitwazzjoni hija li jekk aħna jiġi ħaġa bħalissa min naf x'imkien madwar id-dinja, għedu f'temp ta' ftit minuti ħansiru nafu biha. Żmien ilu, peress ma kienx il-medja kellna llum, konna nsiru nafu biha iktar ta' dik il-ġurnata, jumej wara, 3 ijiem wara. Allora ir-reaction time tagħna huwa kompletament differenti. Terrorizmu min qiegħed fuq il-medja min pratikament kuljum il-ġurnata. Issa, wieħed ma jistax jaqbad jallarma ruħu sempliċement għax nisimgħu ISIS tista' tgħid pratikament kuljum, darba darbtejn, u attakki differenti madwar id-dinja. Il-biċċa xogħol li dil-problema ilha hemmhekk tevolvi, però sfortunatament mhix ħadd tispiċċa minnhom għal-għada. Wieħed ma jistax jaqbad jgħid u le ma tixkasset il-problema. Problema qed hemmhekk u wieħed irid jara kemm jista' jkun biex jipprova jipprevjeni dak li jista' jiġri. Biss meta wieħed ħajjipprevjeni dejjem qed jara ma' min qed jiddilja.